Sal-aħħar ta' din is-sena bini abbandunat f'Bormla se jitwaqqgħu jinbidel fi proġett tal-akkomodazzjoni soċjali. Proġett li se jinkludi fih 65 appartament u 115-il spazju ta' parkeġġ. Il-permessi għal dan il-proġett ta' akkomodazzjoni soċjali inħarġu fis-sena 2000 iżda kien baqa' qatt ma nbeda. Biex fl-aħħar ftit snin saru emendi fil-pjanti biex il-proġett ikun imżewwaq b'aktar spazju miftuħ għall pubbliku. Aspett interessanti huwa li parti mill-binja se tinżamm u se tiġi restawrata u integrata mal-iżvilupp propost. Il-komunità Bormliża wkoll se tibbenefika minn dan il-proġett, hekk kif se jkun hemm faċilitajiet ta' ċentru għal ħarsien ta' tfal u ċentru għaż-żgħażagħ. Il-perit tal-proġett Daniel Mikallef spjegalna aktar dwar il-kunċett modern li se jitħaddem bih dan il-proġett. Bil-proposta li qed immexxu l-qudiem, inti għandek 70% biss tal-footprint li ħad tkun qiegħda committed għall-bini u għandek 30% minnha li ħad tkun spazju pubbliku. Given il-qies ta' dan is-sit li huwa wieħed kbir, dan huwa ammont sostanzjali mhux ħażin mingħajr ma naqqasna l-ammont ta' units, b'mod li anzi l-ammontajn żdiedu komparat ma' dak li kien hemm propost u mingħajr ma naqsu ħafna wkoll il-postijiet ta' parkeġġ li ħajkunu qed jiġu proposti. Il-kunċett ukoll qed jara li jiġi imtejba l-aċċessibilità. Il-proġett propost imiss ma' 4 toroq differenti f'Bormla, Triq Sant'Aljena, Triq Hanover, Triq San Mark u Triq l-Irlandiżi, it-triq li twieled fiha l-eks Prim Ministru Dom Mintoff. Is-Sindku ta' Bormla Alison Zerafa Civelli esprimiet is-sodisfazzjon tagħha mhux biss għall-fatt li se jsir il-proġett iżda għall-konsultazzjoni fit-tfassil tiegħu. Barra li se jgawdu dawn in-nies li joqogħdu fil-madwar għaliex fl-aħħar se jkollhom mhux biss dan il-proġett iżda r-riġenerazzjoni ta' din l-erja. Nirringrazzjaw l-Onorevoli Rodrik Galdes illi sema lill-Kunsill Lokali u sema dak li jridu ir-residenti se jkunu qegħdin igawdu wkoll il-Bormliżi kollha għaliex il-binja ser tinkludi wkoll Child Care Center u Youth Center. Nafu li hawnhekk ukoll għandna nuqqas ta' spazji miftuħa u spazji fejn jiltaqgħu iż-żgħażagħ li dan il-proġett se jkun qed jindirizza dawn il-problemi wkoll. Is-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes qal li l-Gvern huwa impenjat li jwettaq iktar proġetti bħal dan u għalkemm l-għana ħari huwa wieħed nobbli xorta waħda jrid l-involviment tal-komunità. Iktar minn hekk ukoll nemmnu bil-konsultazzjoni. Aħna rridu li jkollna l-Kunsill Lokali on board, il-Gvern għandu mandat li jagħti l-housing priorità, però madankollu ser jibqa' jaħdem anke fil-livell tal-komunità, anke mal-Gvern lokali biex ngħinu proġetti bħal daw jimxu l-qudiem. Dan huwa wieħed minn qatt ta' proġetti ta' akkomodazzjoni soċjali madwar il-pajjiż.